Marra ta' 85 sena il 440 vittma tal pandemija f'pajjiżna. I wkoll il-ħames persuna li tilfet ħajjita kaġun tal-coronavirus matul din il-ġimgħa. Ċifri tal-Ministeru tas-Saħħa juru 49 każ ġdid ta' COVID f'dawn l-aħħar 24 siegħa. Fl-istess żmien kien hemm 54 meqjusa li fiqu u għal daqstant il-każi attivi niżlu marġinalment għal 636. Għal dak li għandu x'jaqsam ma' tilqim ingħataw ftit inqas minn 795,200 doża fil-waqt li ftit inqas minn 411,800 persuna minnhom huma issa imlaqmin b'mod sħiħ. In-numru ta' persuni rikoverati l-istar reġa' telha ftit għal 32 persuna waħda issa qed tingħata kura intensiva fl-ITU.